Il-kabinet ta' 23 persuna ta' Robert Abela kiber għal 25 hekk kif illum ħadu l-ġurament żewġ membri oħra, Rebecca Buttigieg u Alicia Buġeja Said. Buttigieg se tirritorna fl-istess ministeru li fih kienet impjegata fl-aħħar snin, din id-darba bħala segretarju parlamentari għall-ugwaljanza taħt il-Ministru Byron Camilleri. Dan fil-waqt li Buġeja Said se tkun responsabbli mis-sajd u l-akwakultura taħt il-Ministru Anton Refalo. B'dawn iż-żidiet il-kabinet għal bidu tat-tieni leġislatura ta' Robert Abela issa huwa komplut. Dan huwa it-tielet kabinet ta' Robert Abela fi ftit aktar minn sentejn fit-tmexxija tal-pajjiż, għaliex fl-ewwel sena tiegħu bħala Prim Ministru kien għamel rixa fil-wara ftit xhur. F'dan il-kabinet jispikka n-nuqqas ta' Carmelo Abela, Deo De Battista, Michael Farrugia, Edward Zammit Lewis, Alex Muscat u Chris Sajus li tilfu posthom għal kariga ministerjali minkejja li telgħu b'saħħa fl-elezzjoni ġenerali tax-xahar li għadda.